F'dibattitu bejn iż-żewġ kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista spikkaw il-battuti xejn komplementużi, il-ġlied fil-beraħ fil-partit u anki nuqqas ta' diskussjoni fuq temi nazzjonali. Minflok id-diskussjoni bdiet dwar is-saga tat-taxxa u l-VAT. Dwar il-fatt li ġi żvelat li Bernard Grech lanqas iddikjara ma' 32,000 euro fi flus li daħħal minn attività kummerċjali li fiha kien iraqqat għandu studenti barranin li jiġu jitalmu l-Ingliż huwa waħħal fl-iskola tal-istudenti. Din kien hemm nuqqas min-naħa tal-iskola u minħabba li kien hemm nuqqas min-naħa tal-iskola allura kellhom jiġu dikjarati, mhux għax kien hemm nuqqas min-naħa tiegħu jiena dana rikonoxxejtu. Dwar l-istess suġġett tan-nuqqasijiet fiskali tiegħu il-kandidat tal-fazzjoni ta' Semen Busuttil qal li n-nies jistgħu jafdawh. In-nies jistgħu jafdawni fis-sens li meta jien kelli diffikultà kif kulħadd ikollu diffikultà u din irridu nirrikonoxxuha jiena irfajt l-obbligi tiegħi. Pronta ġiet l-ewwel botta Tejdrin Delija. Il-ħabib tiegħi Bernard tkellem huwa għal innifsu, però jiena qatt ma kelli problemi finanzjarji u qatt ma kelli kwistjonijiet rigwardanti taxxa. Il-firda fil-Partit Nazzjonalista kienet kwistjoni taħra u li ħadet ħafna mid-dibattitu rrekordjat. Però laqda tiġi meta jkun hemm irida tajba miż-żewġ naħat mill-bnadi kollha. Ċertament fl-aħħar 3 snin aħna kellna vjaġġ u rridu nkunu onesti lin-nies. Kien hemm min ma ridix laqda. Fejn minnhom il-qija saħnet sow żewġ kandidati spiċċaw jinterrompu lil xulxin b'naħa issikket lill-oħra. Laqda ma tiġix billi jiena intik bil-frosta, billi inti tissottometti ruħek għalija, laqda tiġi bil-rispett. Referenza, Dr. Grech. Laqqas xej. Jien qed nitkellem b'mod qed tissuġġerixxi li xi ħadd qed bil-frosta, jkunu ċari man-nies u ngħidulhom il-verità. Jekk ħanitkellmu fuq xulxin, mhux se nħallu id-dialogu u allura min irid jixtieq jitkellem u jgħid il-verità lin-nies u x'jaħsebu allura nkunu qegħdin nagħmlu disservizz lil min qed isegwina u allura ma nibnux id-dialogu. Delija nfex indirizza lil dawk li sfiduċjawh u li ma ħallewx imexxi. Ma jistax ikollok min jgħid li jrid laqda u ma jagħmilx ħlief ifixkel, ma jagħmilx ħlief jgħajjar, ma jagħmilx ħlief jigdeb, jiffabrika. Jagħmel il-bsaten fir-roti. Ħlief ma dawk li intenzjonalment qed jagħmlu ħsara mhux lili imma lill-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra Bernard Grech iddefenda u ħareġ għonqu għad-deputati ribelli. Għax kull darba we single out il-persuni li għamlu il-vot ta' sfiduċja. Naħseb illi dan mhuwiex korrett. Delija imbagħad nibex il-kontestant ieħor li hemm min fil-grupp parlamentari ma jridux. Anka lil Bernard Sess kien hemm min ma jridux fil-grupp parlamentari. Delija kompla jinfex f'attakki kontra dawk li issa jinsabu wara Bernard Grech u talabhom biex jirrispettaw lit-tesserati. Jekk tmur għand il-fidjar tan-nies jgħidulek għalfejn qed jagħmlu hekk. Hemm min ma jridx jagħti spazju l ħadd ieħor. Hemm min ma jridx l-istess nies daw illi qabel 2013 kienu n-nies illi ma riduhomx. Mhux jieħdu u jissalvagwardjaw it-territorju tagħhom, ejja sa nirrispettaw dak illi jgħidu t-tesserati. Intant brabta mal-fatt li Bernard Grech qal li kap ma jiġix elett mandat ta' 5 snin, Delija għalhekk. Għax aħna l-elezzjoni tal-kap tal-partit l-istatut tagħna jitlob illi ma tkunx għal sena jew sentejn jew meta jkun hemm xi editorial li jidhirlu jew xi survey illi tagħmel xi gazzetta illi mhijiex tal-Partit Nazzjonalista. Imma sal-elezzjoni. Fid-dibattitu li sar meta diġà votaw nofs it-tesserati eliġibbli spikkaw ukoll kummenti dwar l-arja tqila u l-apatija li ilha tinħass fil-Partit Nazzjonalista. Sfortunatament il-partit kien nieżel u ħassejt li iva għandi nagħmel xi ħaġa.